Konferenza tal-aħbarijiet għal xejn. Impossibbli jinżammu bubbles fi-skola, farsa sħiħa. Jimpurtom aktar mill-homework milli mis-saħħa tal-istudenti u l-għalliema. X'kien l-iskop ta' din il-konferenza jekk ma ntqal xejn ġdid? Għandkom pjan B ġala darba dan il-pjan jisfaxxa fix-xejn? Kienu dawn uħut mill-mijiet ta' kummenti ta' ġenituri, għalliema u studenti b'reazzjoni għall konferenza tal-aħbarijiet dwar il-ftuħ tal-iskejjel, konferenza dwar l-edukazzjoni li għaliha il-Ministru tal-Edukazzjoni ma attendix. Għalfejn mhux preżenti il-Ministru Imbonniċ illum. Huma nies tekniċi li qegħdin jindirizzawhom. Dan meta wara diversi jiem ta' stennija sa fl-aħħar ġew pubblikati l-protokolli, linji gwida li jridu jimxu magħhom l-iskejjel tal-pajjiż, protokolli li jibnu fuq il-famużi bubbles tal-istudenti għalkemm il-Gvern ma jindikax kemm irid ikun il-minimu ta' tfal f'kull klassi. Il-Gvern mhux qed jeskludi l-possibilità li fi ftit tal-ġimgħat oħra l-iskola terġa' tingħalaq jekk il-każi ta' COVID-19 ikomplu jiżdiedu. L-unika ċertezza li ngħatat waqt il-konferenza indirizzata minn Frank Fabri u l-Professur Charmaine Gauci kienet dwar l-ilbies tal-maskri fl-iskola u fuq il-mezzi ta' trasport fejn għandha tinżamm distanza soċjali anke f'dawn il-vetturi. Minkejja dan baqgħu ħafna dubji u l-ġenituri bir-raġuni kkommentaw dwar il-fatt li tfal li jużaw it-trasport mhux kollha mill-istess klassi staqsew kif se tinżamm distanza soċjali fuq trasport li normalment ikun mimli jew bi studenti minn skejjel differenti. B'dawn il-linji gwida, il-ġenituri qed ikunu mħeġġa jwasslu huma l-itfal l-iskola filwaqt li se tiġi emendata l-policy dwar l-attendenza. Distanza soċjali trid tinżamm ukoll fil-klassijiet bid-distanza suġġerita ta' metru u nofs bejn student u ieħor u 2 metri bejn l-edukaturi fl-istaff room. Anke dwar dan hemm ħafna inċertezza fost il-kummenti fuq il-paġna ta' Facebook tal-Ministeru għalli ma staqsiet jekk il-klassijiet jiġkienu se jiżdiedu t-teachers u x'ser jiġri jekk għalliema jkollha toqgħod kwarantina ħabba li lif m'għandix. Intant kienu ħafna l-ġenituri li staqsew x'miżuri se jkun hemm għalihom u ma staqsew jekk hux se jkollhom dritt jaqbdu jitilqu mix-xogħol jew ma jmarrux għax-xogħol jekk it-tfal ikunu ma jifilħux. Staqsew ukoll x'se jiġri jekk student jirriżulta pożittiv u fejn se jħallu l-itfal waqt li jkunu kwarantina. Għalhekk wara konferenza tal-aħbarijiet li suppost tat ħafna informazzjoni utli huma bosta dawk li għadhom qed jistennew aktar direzzjoni ċara dwar il-ftuħ tas-sena akkademika.